Il-kulleġġ ġdid bl-isem ta' Global College Malta ġie inawgurat mill-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo. Il-kulleġġ għall-Edukazzjoni ogħla li jinsab fi Smart City se jilqa' l-ewwel studenti tiegħu f'Settembru li ġej. U mistenni li sa 5 snin oħra 3,000 studenti jkunu qed jattendu dan il-kulleġġ. Fost is-suġġetti li se jkun qed joffri l-kulleġġ hemm l-għarfien dwar iż-żejt u l-gass, l-IT, cloud computing u l-immaniġjar. Il-Professur Brian Smart, rettur tal-kulleġġ, spjega li minn barra li l-bibien se jkunu miftuħa l-istudenti Maltin, se jkun hemm opportunitajiet għal studenti mill-Commonwealth, l-Afrika, il-Vant Nofsani u l-Asja. Spjega li 20% tal-aħjar studenti f'ċertu korsijiet se jkollhom impjieg garantit ma' kumpaniji speċifiċi b'salarji li jibdew minn 80,000 euro. Għalhekk dan l-investiment se jkabbar l-ekonomija Maltija, speċjalment dik tan-nofsinhar ta' Malta. Vantaġġ ieħor huwa li persuni Maltin li jixtiequ jkomplu jitħarġu fis-suġġetti offruti mill-kulleġġ mhux se jkollhom għalfejn imorru barra minn xtutna. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo ġie preżentat b'kemm jiswew 38,000 euro f'boros ta' studju speċifikament għall-istudenti Maltin. Fisem il-kulleġġ, Brian Smart stqar li huwa stmat li Malta kapaċi tattira madwar 20,000 student internazzjonali fis-7 snin li ġejjin, foqsma varji f'kulleġġi differenti. Global College Malta huwa l-ewwel kulleġġ Ewropew li se joffri lawri universitarji skont is-sistema Ingliża ġo Smart Cirty Malta. Il-Ministru Evarist Bartolo faħħar il-fatt li Global College u Smart City se joħolqu edukazzjoni dedikata fejn l-istudenti internazzjonali, istituzzjonijiet ta' diversi oqsma edukattivi u kumpaniji oħra joħolqu xibka ta' opportunitajiet.